Is-sidin ta' restoranti f'Marsa Scala qegħdin jinsistu li l-proġett tal-American University of Malta għandu jsir f'Witiline. Hemm bżonn li ġew Marsa Scala nitfgħu daqsxejn il-miżin jibda jiskala daqsxejn tikka l fuq għax inkella kollox one way ticket ma jistax ikun. Nemmen li kulħadd jixtieq għadi l-università ġol pajjiż isir, però aħna li aħna minn Marsa Scala, aħna li qegħdin hawn għandna n-negozji hawnhekk aħna irriduha ssir hawnhekk ħalli aħna nibdew induqu daqsxejn tajjeb. Bħal John Ġellelli jmexxi r-restorant Swan Lake jaħsibha Carmenu Bianco sit ta' Grabil restaurant. Jalla ssir, għandna bżonn turizmu xi ħaġa hawnhekk għax hawnhekk qed imut bażikament. Hawnhekk meta nisimgħu għall-ġimgħa ma tagħmel xejn, fejn taslim ma' San Ġiljan, Mellieħa, Żurriq, ma sax turisti birdu hawnhekk x'ma jinżel ħadd. Ġellelli fakkar kif jekk kien hemm proġett li ma ridux in-nies ta' Witiline kien l-impjant ta' riċiklaġġ u mhux l-investiment fl-edukazzjoni. Xi ħaġa li Marsa Scala għandha tersaq li jessaw ta' Malta. Xa tagħmel ħażin, veru, iva, nammetti li xi ħaġa ta' affettwa, però kien hawn affarijiet oħra li affettwaw. Meta kellna riċiklaġġ aħna kien hemm dak il-gwerra kollha fuq riċiklaġġ, xorta saret ir-riċiklaġġ. Il-benefiċċji huma mifruxa u l-esperjenzi ta' nies differenti jagħtu laqta differenti lill-argument. Carmenu Bianco jsemmi l-opportunitajiet li jistgħu jingħataw iż-żgħażagħ. Meta jkollna tfal iridu summer job magħna, illi jekk aħna m'għandniex kif tista' tuhom summer job biex tgħinhom fl-istudji tagħhom da. U għaliex tifhem Witiline biex jaħdem ġol lukand għandu fuq 40 euro petrol imur tas-sema San Ġiljan fil-ġimgħa. Ġellel ukoll jemmen li l-ikbar benefiċċju se jkun għal ġenerazzjonijiet tal-ġejjieni. Jiena hawnhekk negozjant qed nitma' l-familja, forsi jiena sakemm tlesti dik inkun irtirat, però qed inħares il-qudiem li Marsa Scala jaqpa' għaddej bl-istess ritmu li kien għaddej ħafna snin qabel.